Għal-ġugazzjoni insoddisfatti bżewġ miżuri li semmejt li daw ħajjew nil-diversi ħaddiema fil-fatt għaw perċentwal xi 34,000 ta' ħaddiema li huma li għandhom idħulhom part-time iktar minn part-time wieħed fil-fatt hemm ukoll torbot il-miżura ta' li ħaj il-gvern qed jintroduxi li anki bdew ħalsu l-bolla fuq iktar minn part-time wieħed sa massimu ta' 40 sija di għandatejn ukoll fil-futur biex ikollhom pensjoni tajba. Hija tkomplija l-oħra fuq tal-overtime, tkomplija tal-miżura li konna proponejna wkoll biex iktar ħaddiema ikollhom flus fil-but u tema prinċipali hija li l-gvern ikompli jgħin il- bżulija u jinċentiva l-bżulija tal-ħaddiema li jkomplu jaħdmu biex jaqgħu l-flus u jifdallhom iżjed flus fil-but għax ikollhom inqas taxxa xi ħadsu. Taħna bħala Workers Union semmejna li dan huwa budget soċjalment koraġġuż. Ovvjament ittieħdu f'kuntest ta' sfidi internazzjonali kbar li għaddejja issa id-dinja kollha wara l-ħruġ mill-pandemija, mill-COVID. Sodisfatti għax il-gvern laqa ma' 18 il-proposta tal-li ġew minnaħa tal-Workers Union fil-budget speech li għadu kif għamel. Ovvjament waħda minnhom hija tal-ħdud doppji li konna jna nisħuħ fuqha biex naraw li verament il-ħaddiema u l-prinċipju ta' li kulħadd jitħallas l-istess paga għal xogħol tal-istess valur. Lur qed tkompli miexja u ħajbdew jitħallsu, hemm 18 il-proposta li aħna li ġew inklużi fil-budget kif għatlek u li jinkludu li nżidu l-kwalità tal-ħajja mhux biss tal-ħaddiema tal-pensjonanti li tlabna li jkun hemm żieda tal-pensjonanti. Tkellimna wkoll f'kuntest ta' active aging li jibda l-proċess li min jibqa' jaħdem ninċentivaw lill-pensjoni ma tkun taxxabbli. Tkellimna dwar l-ambjent, la frustrazzjoni u spazji miftuħa biex il-kwalità tal-ħajja tas-soċjetà tagħna timxi l quddiem. Tkellimna wkoll dwar it-taħriġ u ċ-ċensiment tal-ħiliet biex aħna mhux noħolqu bis-impjiegi imma noħolqu karrieri li dak li jkun ikun motivat li jkompli jitħarreġ jitrenja biex jimxi u jiżviluppa l-ħiliet tiegħu u d-dinja tax-xogħol tiegħu tkompli tikber u jiżdied idħul tiegħu biex finalment il-ħaddiema dak li jridu li jżidu l-ħiliet u javvanzaw fil-karrieri tagħhom u jżidu d-dħul tagħhom.